Beda x-xogħol ta' bini ta' fabbrika tal-ippakkeġġjar tal-ħut ftit il-bod biss mill-Palazz ta' Selmun. Il-bini qed isir f'sit tan-Natura 2000 fid-daħla li tagħti għall-wied li mġiebaħ f'Selmun. Din l-art tagħmel parti mill-promontorju ta' Selmun li hija l-art li tifret il-bajja tal-Mellieħa minn dik ta' San Pawl il-Baħar u hija żona ekoloġika berien, irdum, xari, wileġġ u anke wirt kulturali u naturali. Paul Borch, awtur ta' diversi kodba dwar l-ambjent inkluż anke din iż-żona, jesprimi tħassib serju għal dan l-iżvilupp. Dawn hu dnub kbir, din hija distruzzjoni li ma tinħafirx prattikament jekk isirek. Kiena perswas illi mhux biss in-nies li normalment jiġu hawnhekk madwar Selmun biex iduru jgawdu n-natura, però anke ġenerazzjonijiet ġejjiena. Dana ħajdu isma' intom ta' qabilna ħadmu ħażin, ħasbu ħażin. Jgħid li l-bini ta' din il-fabbrika se jġib miegħu aktar traffiku u aktar attività industrijali f'din iż-żona. Xi ħadd irid jirrispondi għal din ħsara kbira li qiegħda ssir hawnhekk, din hija ħsara reversibbli. Għadna fil-waqt li naraw kif nagħmlu mill-ftit ħsara li saret wieħed jirranġa. Il-Kunsill Lokali tal-Mellieħa kiteb lil MEPA biex tirrevoka dan il-permess maħruġ fi frar li għadda. Il-ħruġ tal-permess tal-bini ta' din il-fabbrika jikkontrasta mal-attentati tal-Kunsill li b'fondi Ewropej ipprova jinkoraġġixxi l-attivitajiet turistiċi fiż-żona u jħossib il-konservazzjoni ta' żoni rurali ta' wirt storiku. Il-fabbrika li qed tinbena fid-daħla tal-wied kienet topera f'batterija tas-seklu 18 fil-Mistra.